Triq Bizazza kellu jkun proġett wieħed imma żewġ ministeri kienu qed jaħdmu b'mod differenti fuq l-istess triq. Austin Gatt tiffirma ftehim mal-Arriva biex il-karozzi tal-linja jgħaddu minn Triq Bizazza. Imma fl-istess waqt George Pulicino kien għaddej bix-xogħol biex Triq Bizazza tkun biss għan-nies bil-mixi mingħajr karozzi. Fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'ta' Sliema, Lawrence Gonzi ikkonferma li n-nuqqas ta' ppjanar bejn iż-żewġ ministeri ser iwassal biex il-Gvern ikollu jħallas biex it-triq tibqa' waħda li ma jgħaddux il-karozzi minnha. L-Arriva kreajnilhom il-problemi. Ma aħna l-Gvern mhux l-Arriva. U l-Arriva ngħidulhom dan li nixtiequ u lesti li nħallsu għalihom dan aħna nikmandaw. Biex il-karozzi tal-linja ma jgħaddux minn Triq Bizazza ser ikollu jsir użu minn 17 il-karozza tal-linja addizzjonali li m'għandhomx arja kkundizzjonata u lanqas servizz ta' sinjali biż-żewġ lingwi. Ser jintilfu wkoll 62 spazju ta' parkeġġ fix-xatta ta' Sliema u l-kumpanija Arriva ser ikollha timpjega 10 xufier addizzjonali biex tagħmel tajjeb għal din il-bidla. Dolores Cristina tgħid li ħadd m'għandu t-tort għal dan in-nuqqas ta' ppjanar. Mhux każ li tagħti tort il xi ħadd affarijiet illi jridu jiġu stortjati u naħseb li soluzzjoni dejjem tinsta. Firma kienet taħat it-tort? Ma naħsibx li kien każ ta' tort le. Fil-waqt li d-deputat nazzjonalista Francis Zammin Demek li joħroġ ukoll fuq id-distretta ta' Sliema għażel li ma jikkummentax. Nista' nsaqsik fuq il-kwistjoni ta' Triq Bizazza? Min taħseb li għandu t-tort fi Triq Bizazza? Għall-ispejjeż il-ġodda li ser taffaċċja l-Arriva biex il-karozzi tal-linji ma jgħaddux minn Triq Bizazza, il-Gvern ser ikollu jagħtiha kumpens mit-taxxi tal-poplu.